شایستیم كونا دافنا ميدبايا تارونا سابيش نيشو على دي صافي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-Eżiż fil-Vanġelu llum Ġesu ser jistedinna biex narfuh fl-Ispiritu u fil-verità. Jew nitolbu l-mulej biex din il-quddisa tkun verament laqa miegħu, laqa fil-kelma, laqa fl-Ewkaristija li tibdilna. L-lum di l-quddisa qegħdin nofruha għar-Ruħ kelinu żammid. U biex nitħejju tajjeb għal din il-laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid, tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lek innifsek lil Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fi ħnina tiegħek mulej, kun int li tmexxi l-qlub tagħna, għax mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Il-mulej għarrafni u jien sirt naf, inti urejtni l-emejjel tagħhom. U jien bħal ħaruf ġwejjed meħuta l-qatla ma kontx naf li kienu qed inassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha, inqaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int mulej tal-eżerċti imħallef ġust li tifli il-qalb u l-moħħ. Ħallini nara l-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min iħabbatni u weħlisni, li ma jaħtfunix bħal il-jun u jqattawni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajintemm il-ħażen tal-ħżina u jitwetta il-bniedem sewwa int li tarbel il-moħħ u l-qalb int Alla ġust. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi hu Alla li jsalva il-minu qalbu safja, Alla hu mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu: tassew dan hu il-profeta. Oħrajn qalu: dan hu il-Messija. Iżda xi wħud qalu: mela il-Messija għandu jiġi mill-Galilea? Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlehem, ir-raħal fejn kien David? Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih.
Xi wħud minnhom riedu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idu fuqu. L-għasses reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom: dan kif ma ġibtuhx magħkom? L-għasses qalulhom: għad ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom: intom ukoll tqarraqtu? Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih? Imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuwiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu qabeż u qalilhom: jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna l xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli jkun jaf x'inhu jagħmel? U huma qalulu: ma intix ukoll int mill-Galilea hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li l-ebda profeta ma jqum mill-Galilea. U wieħed telqu lejn darhom. Il-kelma tal-mulej. Hekk fl-akklamazzjoni ta' qabel il-Vanġelu rajna sentenza sabiħa ħafna li tgħidilna hekk: ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma tal-Alla b'qalb sinċira u jożżuha u jagħmlu l-frott billi iżommu sħiħ. Xi tfisser li tisma' il-kelma tal-Alla b'qalb sinċira? Kelma tismaħa b'qalb sinċira tfisser li tkun konxju minn dak li inti għaddej minnu inti llum, dak li qed tħoss, dak li qed jiġri madwarek, dak li qed jiġri fid-dar tiegħek fuq il-post tax-xogħol, dak li qed jiġri fis-soċjetà, fil-komunità li inti fiha tgħix. Il-kelma tal-Alla li qegħdin nisimgħu llum għalkemm dal-Vanġelu smajnieh kemm il-darba, qegħdin nisimgħu f'kuntest differenti, il-kuntest tal-pandemija, il-kuntest li ma nistgħux noħorġu. Imbagħad għandna l-kuntest ukoll partikolari tal-ħajja tagħna, min is-saħħa tiegħu forsi nbidlet, min forsi żewġulu tfal, min forsi kellu wild ġdid. L-importanti li l-kelma inħalluha taħdem fina u nħalluha tintaqa' magħna llum. Fil-fatt, xirrajna dawn il-personaġġi diversi mbagħad tal-Vanġelu għalkemm ma jaqblux bejniethom, il-koll qegħdin jikkontribwixxu biex insiru nafu aktar min kien Ġesu u r-rieda tal-Alla. Fil-fatt, x'ibdew jgħidu dawn in-nies? Kien hemm xi wħud min-nies jgħidilna l-Vanġelu li ntaqgħu ma' Ġesu bdew jgħidu li dan hu profeta. Oħrajn qalu li hu l-Messija. U hawnhekk dawn bdew jinfixlu nistgħu ngħidu fid-dettalji. Għax kien hemm min qal li l-Messija għandu jiġi mill-Galilea u mhux minn Nażaret. Hawnhekk kien hawn nistgħu ngħidu l-esperti tal-kelma tal-Alla li minħabba d-dettall, minħabba il-ħsieb żejjed, ma rnexxilhomx jarfu lill-Messija. Issa din tista' tiġri lili u lilek ukoll. Nistgħu nibdew nitħassbu żejjed fl-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' Alla. L-iskrupli li jien nifissa fuq xi nuqqas li forsi għamilt 10, 20, 30 sena ilu. Li jien forsi dejjem inħossni ħati ta' dak li nagħmel. Issi m'iniex tajjeb biżżejjed, m'iniex tajba biżżejjed. U l-problema ma jkunx Alla, ma forsi jkunu trobbija li kelli. Dan l-affarijiet, dawn il-limiti li kellhom il-Fariżej jistgħu jkunu l-limiti tagħna. Jistgħu jkunu l-limiti ta' kif tgħallimna r-reliġjon aħna. L-affarijiet ta' bil-fors imma mingħajr relazzjoni. Reliġjon ta' tradizzjoni, ta' kultura, imma mhux ibbażata fuq relazzjoni personali ma' Ġesu. Allura dak li nittrażmettu x'inniġu biex nagħmlu l-ulidna, billu li tulidna, flok trittrażmettulhom relazzjoni vera ma' Ġesu, nippruvaw nbellawlhom dak li bellaw lilna. Trid tagħmel hekk għax bil-fors. U nibdew nagħtuhom kunċetti ħżiena ta' Alla.
għax il-bambin jikkastigak, dan kollu tortijek ġralek hekk għax ma tmurx qudies. Ħafna drabi l-statements tagħna huma ħafnar minn tal-Farizej. Però fl-istess ħin għalkemm dawn in-nies kellhom opinjonijiet differenti fuq Ġesu u ma qablux bejniethom, l-interess f'Ġesu kien qed jikber. U dak li kien qed jagħmel Ġesu kien qed iħalli l-effett tiegħu. Allura anki fil-ħajja tagħna għalkemm forsi mhux kulħadd hu perfett, għalkemm forsi kulħadd għandu l-istil tiegħu kif jirrelata malla, fl-aħħar mill-aħħar dawn l-istili differenti fir-relazzjoni tagħna malla jistgħu jenuna nikbru il-kol flimkien. Il-persuna li tagħmel l-affarijiet b'obbligu tista' titgħallem mill-persuna li forsi ma tmurx knisja li tibni relazzjoni aktar personali malla. Il-persuna li forsi bażla tħoss li r-relazzjoni malla għandha tkun waħda personali, tista' titgħallem il-persuna l-oħra l-importanza tal-komunità li xi kultant tmur il-knisja u titfaħħar lil Alla f'sens ta' komunità u mhux b'mod personali. Lekk jew nitolbu l-mulej jenna biex inħallu lill-Ispirtu jaħdem fina. Hekk kull wieħed waħda minna l-Ispirtu imexxih bil-pass għaqli tiegħu. Issa min jiġri, hemm min jimxi bil-mod, hemm min jiżbalja u jitgħallem mill-iżbalji, hemm min żbalji 20 sena ilu ħadd tagħlima dakinhar, u hemm min forsi għandu bżonn jiżbalja issa biex jitgħallem għall-futur. Niftakru f'dak li darba qal Ġesu lil Pietru meta żbalja. Qallu din se tgħinek biex il-qudiem tkun tista' tieħu ħsieb l-oħrajn il-ħutek. Għalhekk jew nitolbu l-mulej biex ir-relazzjoni tagħna malla kif rajna fil-bidu, kif għedna fl-akklamazzjoni ta' qabel il-Vanġelu, ir-relazzjoni tagħna malla tkun waħda sinċira. Ma jimpurtax li nżbaljaw, ma jimpurtax li nindunaw li ma ħnissew, ma jimpurtax li naqgħu fi dnub. L-importanti hu li malli nindunaw li mhux mexjin fi triq it-tajba, b'qalb sinċira inħallu l-kelma t'Alla tinżel fil-qalb tagħna, nirrelataw ma' Ġesu aħna kif aħna u nħallu lilu jibdilna. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wejja issa ħut il-eżiż irresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu il-kelma t'Alla tibqa' tiġi dejjem imxandra. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għal kull wieħed waħda minna biex inkomplu nisimgħu dejjem aktar il-kelma tiegħek b'qalb safja u sinċira. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il dawk kollha jsegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Nofrulek it-talba ta' dawk l-aktar li qed iħossuhom waħedhom. Nitolbu. U issa fiskiet jirresqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lek mulej nollulub na ismana, għalix fiki tamajna finike. Hennalina mulej, hennalina,
benin midnubiet talimoti, nitolbuk trott il-mafra tal-sara. Enna lina mulej, enna lina. Jitolbut bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Dejk is-sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' fis-sliem l-offerti tagħna mulej u ġiel li r-rieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek ukoll jekk ma tridx toqgħod għalik. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfgħanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Kelinu, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
immexxija mill-istess spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam, tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-lam li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mlej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Poplu tiegħi, ħejdni fi xħad inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Il-leġitu iġtek u salvajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mew ikun dannajtni, ma salik inti sallabtni. Poplu tiegħi, ħejdni fi xħad inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallab, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu.
Għamel mulej li bħalma nħallu warajna li moddi tagħna u nidħlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu f'fehmiet qaddisa. Bi Kristu Sidna jew nduru lejn Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna nitolbu minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-maqdes ta' Pinu, infirxet id-dija, li tixet imħabetek, Tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Bejba Karmela, hawn leħnek sebħajt, sabiex tiġi żurek, fi sħrejk li narajt. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Hawn tlabta li t-tenni, klit Ave Maria, ġidaw kil-jimili, dom sabrek moħbija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Għallimtna l-fiduċja fil-pjaga moħbija, biex nerfgħu salibna bin-niket mimlija. Ave,